Riċerka tal-Università ta' Malta żviluppat teknoloġija li għandha tgħin lill-bdoti jieħdu deċiżjonijiet fuqhom. Dan huma kamera speċjalizzati li permezz tagħhom min ikun qed isuq l-ajruplan ikun jista' jara aħjar l-ostakli li jiffaċċja waqt it-titjira. B'hekk il-proġett bl-isem ta' Sagro ħoloq sistema flessibbli li se żżid is-sigurtà waqt it-titjiriet. Dan l-apparat innovattiv kien ippruvat kemm il-darba u laħaq l-anijiet kollha tiegħu biex b'hekk issa jista' jiġi varat fis-suq lokali u internazzjonali. Biex seta sar il-proġett li kien ippreżentat fl-Università ta' Malta, ingħatat l-għajnuna tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija, bid-Direttur James Foden jagħti aktar dettalji dwar l-għan tal-proġett. Dan il-proġett iffoka fuq situational awareness technologies kemm bħala software u kemm bħala hardware u daw il-proġetti qed joħolqu platform ta' riċerka biex imbagħad wieħed jista' jew jipproteġi l-IP tiegħu u mbagħad minn hemmhekk jikkommerċjalizza l-idejat jew inkella wkoll jista' jbigħ l-idea bħala liċenzja. Is-settur tal-aerospace jgħid jikber b'rata maġla f'diversi pajjiżi u b'investiment ta' dan it-tip Malta tista' tattira investiment barrani biex ikun hemm niċċa oħra li ssaħħaħ l-ekonomija. Tant li kien għalhekk ukoll il-Kunsill għax-Xjenza u t-Teknoloġija investa kważi 200,000 euro f'din ir-riċerka li damet għaddejja sentejn. Bħala Kunsill tax-Xjenza u Teknoloġija qed noffru daw il-programmi ta' riċerka biex jistgħu jieħdu sa 200,000 euros biex mhux biss jevalwaw il-feasibility bħala commercialization, eventual commercialization tal-proġett, imma wkoll ikun jistgħu jagħmlu riċerka. Jiġifieri bekk jħallsu il-pagi tar-riċerkaturi, ikun jistgħu jixtru l-equipment, ikun jixtru l-materjali u bekk fl-aħħar mill-aħħar l-iskop huwa li jikkommerċjalizzaw l-idejat tagħhom. Proġetti bħal dan u oħrajn jgħinu biex Malta ssaħħaħ il-preżenza tagħha fis-swieq ġodda filwaqt li riċerkaturi Maltin isibu l-appoġġ meħtieġ biex jiżviluppaw il-ħiliet tagħhom.